Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Missier qaddis inti tajtna lil Ġesu, ir-raj it-tajjeb tagħna. U b'qawwa ta' mħabba għalina u ta' ħajtu għalina. Biex aħna in-naċ tiegħu mifdijin b'demmu nimxu warajh, nisimgħu leħnu. Bil-qawwa ta' Ġesu irxuxtat mill-imwiet, bil-qawwa tar-raj il-kbir tagħna, imlina bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex għal darb'oħra llejla nisimgħu leħnek u b'ħeġġa u b'imħabba akbar nimxu warajk biex ikonna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Missier dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħalliel u brigant. Imma min jidħol mill-bieb huwa r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ mill-leħnu jisimgħu u hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda b'isimhom u joħorġu barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabbola għalilhom Ġesu, iżda ma fehmux x'irt jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti, iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jien hu l-bieb, jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Matul dawn il-ġranet tal-għid, bħalma nagħmlu kull sena tajna daqqatit lill-Arċipriet ta' Nsielem biex ibierek il-familji u d-djar. U jiena bniedem kurjuż ftit insomma, ma tafx int. U ma nafx minn kemm il-bieb għaddejt, il-bibien tal-familji. Daqqa bieb tal-aluminju, daqqa bieb tal-ħadejt, daqqa bieb tal-injam, imma li kellhom in komuni li kollha jiftħu għal dinja partikolari. Għal ftit minuti inti tgħaddi mill-bieb prinċipali jew sekondarju ħafna drabi tad-djar tal-familji tagħna
u tidħol fid-dinja ċkejkna tagħhom. U daqqa tkun dinja sabiħa u daqqa tkun dinja inqas sabiħa. Tgħaddi mill-bieb u dduq il-ferħ tal-uliet iż-żgħar li qed jikbru illi jġibu ħafna ferħ bħala nafu minkejja it-toqol ta' trobbija illum. Xi kultant tgħaddi mill-bieb u ssib is-salib tal-Mart. Xi kultant tidħol mill-bieb u tiġik ix-xamma tas-solitudni illi tgħix persuna waħedha dik il-familja. Tgħaddi mill-bieb u tidħol f'dinja partikolari. Għaliex qed ngħid dan kollu? Għaliex Ġesu illum fis-silta magħżula mill-kapitlu skont il-Vanġelu ta' San Ġwan jinsisti li huwa il-bieb tan-naċ. Issa forsi din għalina tista' tidher xi ftit stramba. Sakemm Ġesu jgħidilna jienu ir-raj tajjeb mal-ewwel nifmu il-metafora li juża, is-simbolizmu li juża. Sakemm Ġesu jgħidilna jienu l-ħobs tal-ħajja jew jienu għall-ilma li jaqtalax tiġina ħafna faċli b'xi mod jew ieħor biex nifhmuha. Ma din l-insistenza għal darba darbtejn tlieta fis-silta magħżula ta' dan ir-rabaħat tal-għid fejn Ġesu jgħid jienu il-bieb tan-naċ u rridu ngħaddu minnu biex insalvaw, forsi mhijiex daqshekk ċara. Hemm min jgħid li Ġesu dan id-diskors jagħmlu ma' bieb tal-kumpless tat-Tempju ta' Ġerusalemm li kien jismu il-bieb tan-naċ. Issa kemm huwa veru dan ma nistax ngħid avolja huwa ħafna probabbli il-kumpless fil-verità il-kumpless tat-Tempju ta' Ġerusalemm kellu diversi bibien u kien hemm dan it-twemmin illi x'intgħaddi mill-bieb inti tidħol f'dinja oħra. Inti tidħol fil-veru sens tal-kelma, almenu hekk kienu jemmnu, fid-dinja ta' Alla. Tħalli warajk it-toqol, ir-rutina tal-ħajja ta' kuljum, tgħaddi mill-bieb u tidħol fil-btieħi tat-Tempju. Tidħol fid-dinja ta' Alla fejn inti tista' titlob u tiftaħ qalbek ma' Alla l-imbierek. Tidħol fit-Tempju biex toffri s-sagrifiċċji tiegħek. Tinsewx illi il-Lut fi żmien Ġesu kien għad kellhom almenu sas-sena 70 wara Kristu il-kult sagrifikali. Tixtri l-bima, tixtri l-bejjem biex toffri sagrifiċċju ta' ringrazzjament għal dak kollu li l-mulej jagħmel miegħek, biex toffri sagrifiċċju ta' riparazzjoni għal dnubitek, biex toffri sagrifiċċju b'ringrazzjament tal-wild tiegħek ftakru f'Marija u Ġuseppi. Xin jippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju joffru pargamim jew żewġ bċieċel. Tgħaddi mill-bieb biex tidħol fid-dinja tal-Alla. Tgħaddi mill-bieb biex tidħol fil-post fejn inti tista' tiftaħ qalbek verament ma' Alla l-imbierek u tqiegħed il-ħajja tiegħek u l-ħajja tal-familja tiegħek fil-preżenza tiegħu. Tinsewx illi fit-Tempju ta' Ġerusalemm f'dan il-kumpless ta' qima kien hemm anki l-qaddis tal-qaddisin fejn kien jidħol biss darba fis-sena il-qassis il-kbir u kienu jemmnu illi propju f'dik il-parti speċjali tat-Tempju kien hemm il-preżenza tal-Alla. Mhux għax ma kienux jemmnu li Alla hu preżenti kullimkien. Imma kien hemm dan it-twemmin illi fil-qaddis tal-qaddisin kien hemm preżenza speċjali ta' Alla. Tant kbira, tant tal-biża fis-sens pożittiv illi l-qassis il-kbir biss u darba fis-sena
kien jidħol propju f'dan il-post tal-preżenza ta' Alla. Meta Ġesu jgħid allura f'dan il-kuntest, meta Ġesu jgħid jien huwa l-bieb tan-naġ, qed jiddikjara b'mod solenni illi millum il-qudiem, minn Ġesu il-qudiem, kien biss permezz tiegħu huwa biss permezz tiegħu li aħna nistgħu nidħlu fil-preżenza ta' Alla. Anzi, kien permezz tiegħu biss li aħna nistgħu nidħlu ħanejdu għastrejt fil-misteru trement tal-imħabba ta' Alla għalina. Fil-fatt fil-Vanġeli kollha kemm ta' San Ġwan u b'mod partikolari fil-Vanġelu ta' San Ġwan mija xi ħaġa li tissemma anki fit-tliet Vanġeli l-oħra sinottiċi, Ġesu jiddikjara t-tmiem tat-tempju. Ħottu dan it-tempju u jien nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Lil-mara Samaritana meta meditajna fuqha fil-ħdud tar-Randan x'qalilha u la fis-Samarija, la fuq l-Olja Garizim u lanqas fit-Tempju ta' Ġerusalem tingħata aktar qima lil Alla, ma tingħata qima lil Alla permezz tiegħu fl-Ispirtu u l-verità. Jienu il-bieb tan-naġ. Permezz ta' Ġesu nistgħu nidħlu fil-misteru trement tal-imħabba ta' Alla għalina. U dan isir possibbli il għaliex Ġesu jingħata għalina. Fis-silta li ma naqrawx illum, it-komplija tas-silta tal-kapitlu 10, wara li Ġesu juża l-parabola kif isejħilha San Ġwan tal-bieb, u mbagħad juża l-parabola jew is-simboliżmu tar-raj u tar-raj it-tajjeb. U għal darba, darbtejn, 3, 4, Ġesu jgħid jien hu ir-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naġ tiegħu. U proprju għalhekk li huwa permezz ta' Ġesu li aħna verament nerġa' ngħid u nirrepeti nistgħu nidħlu fil-misteru trement tal-imħabba ta' Alla għalina. Kemm sabiħa kantajni għal darbtejn. L-istqarrija li l-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Kemm taqbel is-Salm 23 kemm idawwal din l-istqarrija ta' Ġesu fil-kapitlu 10, jien hu ir-raj it-tajjeb, ir-raj it-tajjeb li jagħti ħajtu għan-naġ tiegħu, ir-raj it-tajjeb kif jgħid Ġesu li għandi s-seta nagħti ħajti, il-passjoni, il-mewt, u għandi s-seta nerġa' noħodha il-qawmien u l-glorifikazzjoni tiegħu. Propju permezz ta' din lotja tar-raj it-tajjeb, ta' din l-imħabba estrema tal-iben Alla magħmul bniedem għalina, li Ġesu jista' jsir il-mezz biex nidħlu fil-misteru trement, qed nerġa' nirrepetija x'inħossli importanti ħafna, fil-misteru trement tal-imħabba ta' Alla għalina. U xi tfisser tidħol mill-bieb tan-naġ. Ifisser l-ewwel qabel kollox li temmen, li tilqa' lil Ġesu bħala l-ikbar għotja ta' mħabba tal-missier għalija, għalikom, għalina l-kol. Ma tfisser ukoll li tgħaddi mill-bieb li tidħol u toħroġ bil-libertà kollha. Ifisser li aħna nilqgħu relazzjoni profonda, intima ta' mħabba mal-missier
permezz ta' Ġesu. Li nidħlu f'relazzjoni ta' mħabba profonda, intima mal-Missier permezz ta' Ġesu. Għalhekk Ġesu aktar l-isfel fil-kapitlu 10, mhux fis-silta tal-lum, jgħid jiena r-raj tajjeb. Jiena naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Bħalma l-Missier jaraf lili u jiena naraf lill-Missier u għan-naċ tiegħi jinnati ħajti. Ja xi ħaġa verament sabiħa. Ġesu jdaħħalna fir-relazzjoni ta' mħabba li l-Missier kellu ma' Ġesu u li Ġesu kellu mal-Missier. Għalhekk qed nirrepeti, tgħaddi mill-bieb biex b'din ir-relazzjoni ta' mħabba tidħol fil-misteru trement tal-imħabba tal-Missier għalina permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. U propju għalhekk illi fis-silta tal-lum Ġesu jgħid in-naċ minn leħnu jisimgħu u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra u jkompli u meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. San Ġwan juża l-verbi kollha illi jiddeskrivu relazzjoni ta' mħabba ma' Sidna Ġesu Kristu, l-għarfien, l-intimità tal-għarfien, is-smieħ tal-leħen, minn leħnu jisimgħu għaliex għax hu sejħinna u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda u joħroġhom barra. Ġesu ma jħobbniex bħala massa. Ġesu jaraf isimna u jħobbna individwalment u jsejħinna biex nimxu warajh f'din l-esperjenza tal-imħabba tal-Missier għalina permezz tiegħu b'mod individwali u personali. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh. Il-Vanġelu tal-lum jistqar fil-vers 6 li din il-parabola għalilhom Ġesu. Imma huma ma femux x'rid jgħidilhom biha. Diffiċli wisq għalihom. Imma hu jibqa' jinsisti li Ġesu huwa biss l-uniku bieb. U jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Permezz tal-bieb nidħlu din ir-relazzjoni ta' mħabba ma' Ġesu illi jdaħħalna fil-misteru trement tal-imħabba tal-Missier għalina permezz tiegħu. Interessanti u forsi mhuwiex dettalli inutli li Ġesu kontinwament jitkellem minn briganti, it-tielet tema tas-silta tal-lum, minn briganti u ħallerin. Per eżempju, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħallil u brigant. Ħallil u brigant li huwa barrani
isimgħu il-kelma ta' Ġesu għax wara wieħed barrani in-naċ ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuħx. U aktar l-isfel u s-silta tagħlaq din it-tema tal-ħalliel u l-brigant. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Għal min kien qed jgħid Ġesu fil-kuntest partikolari tal-Vanġelu f'dan il-kapitlu? Ma nafx jekk tiftakrux fil-kapitlu ta' qabel hemm is-silta tal-Vanġelu ta' dak li Ġesu bagħtu jaħsel għajnejh fil-menqa ta' Silwa, dak li twieled ama minn twelidu u ġi jara. Tiftakruh il-battibek li kellu ma l-awtoritajiet Lut reliġjużi ta' żmien għal darba, darbtejn, tlieta il għaliex itsikawh l għannet kważi memnux li ju kien verament twilet għama. Tantu hekk li f'mument minnhom jekk tiftakru l-Vanġelu rajnieh fil-ħdud tar-Randan batu għal-ġenituri tiegħu u dawk ħelu mhux biss l-ewwel ikkonfermaw li dak binhom, dak huwa u twilet għama mit-twelid. Imma mbagħad farfru r-responsabilità x'beżgħu qalu għejdu lilu għandu l-età tiegħu issaqsux lilna. Il-battibek li kellu magħhom il għaliex ma ridux jaċċettaw dak li jagħmel Ġesu miegħu. L-ewwel neta x'għamlu nhar ta' Sibt u għalhekk lil Ġesu għajruh midneb imma l-imfejja insista dak profeta. Mbagħad fl-aħħar battibek kbir u x'hekk li tispiċċa bl-iskomunika tal-imfejja mill-komunità Ludija, mill-komunità Ġudajka, il għaliex tqar dak ġej minn Alla. Għax ħadd ma tistax tagħmel sinjal bħal dak jekk ma tkunx ġej minn Alla. U dak il-battibek ifakkarna fl-ebusija tal-qalb tal-awtoritajiet reliġjużi u forsi fil-kuntest tal-Vanġelu Ġesu jagħmel anki riferiment għalihom għall-ebusija tal-qalb tagħhom meta jinsisti fuq briganti ħallelin li warajhom in-naċ ma jimxux. Hija kundanna jibsa indiretta kważi għall-awtoritajiet reliġjużi li ma għarfux il-grazzja talla, s-sorpriża talla illi deret fil-persuna u l-ħidma ta' Ġesu u mhux tal-li ma għarfux tal-li kellhom ix-xewqa kbira li jfixklu lil kull min kien qed jasal għal Ġesu biex jemmen fih. U forsi għalhekk din l-insistenza, din is-silta tal-Vanġelu tal-lum fuq it-tema tar-rajja foloz, tar-rajja mikrija, illi xin jiġi il-moment tal-verità jew il-moment tal-prova. Jaħarbu u jħallu n-naċ għax-xorti tagħhom. U Vanġelu li jdawwal anke l-ħajja tagħna ta' kuljum. Jerġa' jfakkarna mill-ġdid il-ġmiel tal-fidi tagħna. Fidi li fl-aħħar mill-aħħar hija ftuħ tal-qalb li niftħu qalbna għall-imħabba tremenda tal-missiera lina illi tidher f'Ġesu, illi mhux biss twilet għalina imma bħala raj tajjeb ingħata għalina biex aħna jkollna l-ħajja kif jgħid Ġesu stess fl-eluq tas-silta tal-lum u biex ikollna l-ħajja bil-kotra.
Forsi nistgħu nagħmlu eżami ta' kuxjenza, ma jien kemm inħalli l-Ispirtu jħeġġeġ din l-imħabba l-Ġesu fil-qalb tiegħi. Kemm inħalli l-Ispirtu mhux biss iħeġġeġ din ir-rabta intima ma' Ġesu fil-qalb tiegħi. Kemm nisma' leħnu. Kemm kapaċi nimxi warajh u li dejjem jimxi qabilna, kemm sabiħa din. Kemm tagħmilli kuraġġ. Jiġifieri Ġesu jimxi qabli anki fil-mumenti jibsa tal-ħajja. Jimxi qabli fis-sens li lili mhux biss jindukrani u jseddaqni, imma jurini li dik it-triq ta' tbatija mhijiex tbatija għal xejn. Jimxi qudiemi. Kemm kapaċi ngħaddu mill-bieb li huwa Ġesu. Fid-dinja tal-lum bħal bibien li ltqajt magħhom fit-Berik hemm ħafna kwalitajiet ta' bibien li jinfetħu għal diversi atteġġamenti ta' ħajja. Mhux dejjem atteġġamenti ta' ħajja li jaqblu mal-kelma ta' Ġesu tal-Vanġelu, mal-atteġġamenti li Ġesu jitlob minna bħala disċipli tiegħu. Ejjew nitolbuh il-grazzja li ngħaddu dejjem mill-bieb veru li huwa Ġesu. U għal-bieb daqs li kieku l-bieb tal-ġublew li wassanna biex induqu il-ħnina tal-missier permezz ta' Ġesu għalina. U għal-bieb li jiftħinna it-triq tal-ħajja u tal-ħajja vera. U għal-bieb li daħħalna fid-dinja sabiħa tal-Vanġelu, tal-aqda sħiħa ma' Ġesu fl-imħabba. Imħabba ndukrata mill-kelma tiegħu u fuq kollox bil-preżenza ħajja tiegħu. Għax huwa r-rajj il-kbir li tassew verament qam minn bejn l-imwiet.
ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.